Bil-miżura tal-on the spot fines qed inneħħu d-diskriminazzjoni u nżidu d-disciplina. Dan kien il-messaġġ li għadda d-deputat President u l-kap tas-settur turistiku fih dan il-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji Filip Fenek waqt kollegament telefoniku fuq il-programm Paper Scan fuq One. Fenek spjega li s-sitwazzjoni qabel kienet li meta turisti jagħmel xi ħaġa li mhijiex ta' rispett lejn pajjiżna sakemm dan jitressa l-qorti ikun telaq minn Malta. Huwa qal li din kienet turi sens ta' diskriminazzjoni qawwija għaliex kien hemm momenti fejn il-Malti kienet jieħel multa iżda l-barrani le. Bl-on the spot, allura inti hemmhekk neħħel dik id-diskriminazzjoni. U barra minn hekk, inti ġib ċertu disciplina fil-pajjiż mhux kienet ġlied speċi l-kelma illi Malta tagħmel li trid daw iż-żgħar. Din il-miżura ġiet diskussa wkoll fil-ħarġa tal-ħadd tal-Gazzetta It-Torċa fejn il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA, Tony Zara, saħaq li wara kollaborazzjoni mal-Gvern ġiet introdotta il-liġi. Spjega li dan huwa mod kif jiġi limitat l-abbuż u tiżdied ir-responsabilità ta' dawk li jwettqu tali azzjonijiet. Min-naħa tagħha l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering Glace elenkat li l-kwalità tat-turisti li jżuru gżirietna ma taqafx fil-promozzjoni barra minn xtutna imma għandha tiġi komplementata bl-infurzar. Ftit tal-jiem ilu il-Prim Ministru Roberta Bella ħabbar li l-multi minimi li jinħarġu u jridu jitħallsu fuq il-post irdoppjaw minn 25 euro għal 50 euro b'avviż legali ġdid. Brabta ma' din l-aħbar il-Gazzetta kulħadd tkellmet mal-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Glenn Bedingfield u l-Ministru għall-Ġustizzja Clifton Grima. Il-Ministru Bedingfield qal li l-inizjattiva bħal din tkompli s-saħħa l-ħarsin tal-ordni u l-infurzar effettiv tal-liġijiet. U qal li din il-miżura hija favur l-ugwaljanza quddiem il-liġi għaliex min jażel li ma jirrispettax ir-regoli għandu jerfa' r-responsabilità tal-azzjonijiet tiegħu. Il-Ministru Grima sostna li dan huwa pass ieħor lejn sistema ta' ġustizzja aktar effettiva u ġusta. Spjega li din il-miżura talaq dan li kienet ifixkel l-infurzar tal-liġi u fl-istess ħin tissalvagwardja d-dritt ta' kull persuna li tikkontesta l-multa fil-fora kompetenti.